Wittew it-triq biex il-Partit Nazzjonalista kiber, issaħħaħ u għamil ġid lill-pajjiż. Hekk stqar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta ppreżenta rikonoxximent lill-eks membri parlamentari tal-Partit Nazzjonalista Antoine Mifsud Bonnici u Clyde Puli. Rikonoxximent għax-xogħol li għamlu matul is-snin kemm għall-partit u anke għall-pajjiż. Fil-bidu ta' dan ir-riċeviment fil-każin tal-PN f'Ħalluqa ġiet ppreżentata biografija kemm ta' Antoine Mifsud Bonnici u anke ta' Clyde Puli. L-itnejn servew fi gvernijiet nazzjonalisti differenti bħala segretarji parlamentari. Fid-diskors li wassal Bernard Grech qal li huwa importanti li niftakru, nonoraw u napprezzaw il-ħidma flimkien għal ġid tal-partit u tal-pajjiż u l-koll iridu nibqgħu naħdmu flimkien bħala katina. Ir-riċeviment sar l-4 fil-għaxija u preżenti għal din l-attività kien hemm il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Perici Kalascione kif ukoll il-membri parlamentari Paula Mifsud Bonnici u Jerome Caruana Cilja.